Il-gvern baqasa laħar jirreżisti li jressa isem ta' xut fir rigward tal-investigazzjoni miftuħa u d-dim il-PAC dwar il-rapport tal-Auditor Ġenerali fuq l ott ta' kontratti mill-Lene Malta li l-Konsorzju Elektrogas. Dan it-għal fistqarija mid-deputati Derin Karabot, Grim Benċini u Claudet Butiġiċ, Hekk kif l-oppozizjoni res et mozzjoni li fija argumentat li suġġet tal-Elektrogas ikun spis li fqal xut li se jixet għal li jintemmu l-proċeduri fil-orti. Alla għata tal pac il-gvern biddel il-membri fil kumitat li fa' deputat laburista Alex Muscat, Tul li la' chairman derin karabot reġa talab li l-gvern biex jressa l-isem ta' xut li jmiz dwar l-elektrogas, izda deputat laburista Alex Muscat, wieġeb jġeb li l-gvern se jgħadi dan l-isem iktar tart u madda lebda isem f'dak il-ħin, wara diskussjoni fil komitat derin karabot għal l-gvern se jkunilu erba ġimad biex jressa xuti jhor dwar l-elektrogas, dan fos diversi interruzzjoniet u attakki minnaħat tal-membri tal-gvern, il-chairman karabot esprima tal għal dan l u tal apruling mill-speaker dwar dan l-abbus imwetta mill-gvern.